Mela tfal, illum ħanitalmu kliem ġdid. Mamma mia, u le toqgħodux tibżaw. Fil-fatti ħantikom il-karta b'noti 13, araw li tistudjaw taqraw, ħalli jekk il-bambin irrid nerġgħu niltaqgħu. Insaqsihomkom u jekk iġibu il-tweġibiet tajbin tafu x'taqilgħu minn għandi, tikek blu u rigali. Ejja ngħaddu ftit l-ewwel l-alfabet. Tajjeb, ejja nibdew. Repetu warajja. A, B, C, D, E, F, G, G, Ein, H, H, I, J, K, L, M, N, O, P, E, R, S, T, U, V, W, X, Z, C. Issa, jekk tridu tistgħu tilagħbu logħba ma' xi ħadd ikbar minnkom, jew ma' ħudkom, jew mal-mama, jew mal-papa, in-nanna, n-nannu, il-kelb, il-qattus. Niċċajta naqra tfal. Mela, tilagħbu l-logħba sib littra. Tajjeb? U tistgħu wkoll tilagħbu l-logħba aqta' littra billi inti tagħżel ittra. U jekk qed tilagħba pereżempju man-nanna, tikdbilha ittra fuq dara u n-nanna trid taqta' li ma ittra inti għażilt. Kollha sew. Isa konna nilagħbuha fil-klassi, tiftakru? Isa forsi ma tafux kif. Dalwaqt nerġgħu niltaqgħu. Isa. Issa, ħanaddu għall-kliem. Mela, ħanniżżu l-isfel. Issa ħanħarsu lejn il-kelmiet. Ħanibdew biċċa biċċa u taqtawx qalbkom. Mela. Ħanibdew minn din il-kelma l-ewwel. Tarawha? Ħanbidli tal-kulur, ħanagħmilha ħamra. Anzi, missa nagħmlu aħmar il-kulur tagħha. Ħanajdilkom għalfejn. Għax jiena nixtieqkom tgħinuni. Tix naqsmu dik. Ħanibda jiena l-ewwel, ngħinkom ftit jiena. Bajda. Mela, kieku kellek taqsamha, kif taqsamha? Jiena ħanaqsamha hekk, ara taqbilx miegħi. Bajda. Proset. Issa ħanippruvaw ta' taħta. Ġebla. Tnejn ukoll mela fiha hux dik. Issa din ħanippruvaw ta' taħta. Tigra. Tnejn oħra wkoll. Tinxom xi ħaġa u hekk tfal jiena. Jiena naħseb li dawn il-kelmiet kollha fit-tnejn ċabxbuhom. Hux, jien hekk naħseb. Mela ħanedilkom se nagħmlu. Għal kull ċabċipa li ħanċabċab. Il-kelma ħanamilha żewġ kuluri differenti. Għaliex? Għax dik il-kelma inċabxbuha darbtejn. Pereżempju, hekk ara. Ħanażel daqsxejn. Hekk aħdar sabiħ. Mela, bajda. Kif samnija tiftakru? Bajda. Mela, inti meta tiġi biex taqra u jkollok kliem twil bħal dan. Taqdax qalbek naqsmuhom biċċa biċċa. Tajjeb. Mela, l-ewwel ħanaqraw B-aj, baj. D-a-da. Bajda. Tajjeb. Ejja nippruvaw l-oħra. Mela, x'kulur ħanamilha dik ħanaraw daqsxejn. Ejja nagħmluha vjola. Tajjeb. U l-biċċa l-oħra nħalliha sewda. Mela. Ġeb, ġeb. L-ala, ġebla. Isa, taqtawx qalbkom? Ejja nippruvaw din issa. Mela, dik tinqasam minn hemmhekk. Mela issa ħanamilha kulur. Le kulur hekk oranġjo. Kulur hekk naqa' tas-sajf jferraħna.
U kulur ieħor tas-sajf ħanara x'ħanażel ta' ċelest kemm hu sabiħ. Naqrawha. T-I-G, tig. R-A, ra. Tig, ra. Tajjeb, qed tara? Naqra naslu. Issa ħanitlobkom pjaċir. U dawn il-kelmiet irreveduhom ftit ma' xi ħadd ikbar minnkom. Tajjeb. Jekk intom tridu tistgħu wkoll tikkupjawhom fuq biċċa karta ħażina. Tgħidu l xi ħadd jgħinkom u taqtaw il-kelma skont kemm għandha ċabċib il-kelma. Ħanurikom kif, żommu ftit. Hello tfal, mela ara, ħanaqbet il-lapes jiena u ħanikkopja l-kelma bajda fuq din il-karta ħażina. Mela ħanibda ta' B A J D A bajda. Issa, tarawha miktuba bajda. Ħanerġa' niċċabċaba ta' xina taf kemm ninsa. Bajda. Mela jiena naħseb dik irrid inqasqasha. Fejn hemm il-j bej il-j u d għax dawk huma naqra bsatas u jibdew jiġġieldu. Mela ħanifridhom ħalli jqogħdux jiġġieldu. Tarawha? Ħanaqsam issa. Upsi Daisy, ħadżbal żejr. Hekk. Tajjeb, mela għandi bajda. Okej, u tistgħu tagħmluha din logħba ma' kull kelma li għandkom hemmhekk. Tajjeb, ħalli mbagħad fl-aħħar tkunu tistgħu tilagħbu l-logħba. Qaqqat il-kelma tidu ssibu l-ewwel parti mat-tieni parti tal-kelma u jerġgħu jsiru ħbieb. Okej. Ħanibatilkom il-noti 13 issa ħalli tistudjaw u tinsewx taqraw il-frażijiet li għandna taħt. Tajjeb. Ħanejnkom daqsxejn ta' bil-frażijiet. Karta bajda fuq mejda. Karta bajda fuq mejda. Tifla bil-malja. Tifla bil-malja. Kotba bin-numri. Kotba bin-numri. Ġebla fuq kutra. Ġebla fuq kutra. Tigra taħt siġra. Tigra taħt siġra. Tajjeb, ħudu pjaċir tfal. Saħħa!